Iż-żagħżugħ Liam De Bono ġie kkundannat 5 snin ħabs mill-Maġistrat Joe Mifsud wara l-instab ħati li saq meta kellu l-liċenzja miżmuma. De Bono li jinsab akkużat ukoll bl-attentat ta' qtil ta' Surġent Simon Xkembri kien ġie arrestat f'każ separat f'Ħalluqa wara li nqabad isuq mingħajr liċenzja. Dakinhar De Bono ntlama' isuq minn Pulizija Pajjiżan mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali. Liam De Bono li għandu 18 sena u jgħix iż-Żejtun kienet isuq karozza tat-tip Fiat fil-viċinanzi fejn seħ l-inċident li fih tajjar is-Surġent Xkembri. Eventwalment twaqqaf fit-triq Mikelanza Pjano f'Ħalluqa u ġie arrestat u ttieħed id-depot tal-Pulizija. Oriġinarjament iż-żagħżugħ kien ingħata l-ħelsien mill-arrest f'Settembru li għadda b'diversi kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 40,000 euro. U kellu wkoll jiffirma l-assa ta' Żejtun kull nhar ta' Sibt u ma joħroġ barra bejn id-9 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu.